Il-Financial Intelligence Analysis Unit kien il sam il-2016 li wissiet sħan setra anke l-autorita Maltija għas-servizzi finanzjari dwar il-riskju li l-Bank Pilatus kien għet ipodġi fuq Malta. Min dan baqa ma sar xejn u kien biss sentajn wara li l-MFSA għagġi xiet me ta' tal-Bank l ranjan Ali sadir xaxem inerġad ġi arrestat fil-Stat Uniti fejn jistaj ħelpijena sam 25 sena it twissija f'Mejju tal-2016 kienet rigward l ammonta personi esposti politikament li kien qed jaqdi dan il-bank ibbażat f'Malta b'mudell kummerċjali intis li joffri segretezza. Kien id-direttur tal-FIU Manfred Galdes illi fittra għamel din it-twissija ċara fejn u wkoll id-direttur tal-infurzar tal-MFSA Anton Bartolom. B'dan kien informatu ukoll Carol Gabarretta, il-kap tas-Supervizjoni tal-Banek fiħdan l-MFSA. Dan jikontrasta ma' d tal-istess Bartolo li iktar kmini din il-ġima ċaħat akkuzi minn numru ta' membri parlamentari Ewropej il-il-mentaw li l-MFSA naqset mill-li u kienet jirrispondi waqt smiħ speċjali ta' Komitat Ewropew kontra l-krimini finanzjarja. It-twissija tal-FIU kienet saret wara li zjara tal-FIU f'dan il-bank sabet dipendenza għawija fuq klientela zaħira ta' personi esposti politikament mill ażerbajġan u l-bank kellu nuqqasijiet serji biksur ta' diversi provizjonijiet. Sadattant iktar kmieni din il-ġimma l-grup ta' ġurnalisti investigativi il-li għet jaħdmu fuq Defni Project zvelawu kolli koll mill awstralja fetaħ numru ta' kumpanijif tam L-Australjan Robert Baker huwa qrib it politika tal azerbajġan u seta jammel dan grazzi u as s fruti mil mill bank Pilatus. Dokumenti svelati juru kif fil bank Pilatus emxejn in asmin 50 kont bankarju għal kumpaniji relatati mal oligarkija Azera, fostom ma membri tal-familja Aliyev, kif u koll ta' Kamaladin Hejdarov, il-ministru responsabli mis-situazzjonijiet il ta' emerġenza fil-pajis kif zvelat minn Defni Karwana Galizja qabel l-assassinju taħħa fil-Bank Pilatus sem kontijiet kema tfal ta' dan il-ministru kif u kolla z-zewċ tal-president tal-Azerbajġan ilam għal jev biex bekk dawn un setaw jinvestu fil-Europa. f Baker fedaħt min il-kumpanija disa min non ta' kont fil-Bank Pilatus. Ħdax minn dawn il-kumpaniji u ma parti min, part min istess struttura Bespert imqabbat mill-Malta Today nota kif fl-aħħar snin bejn dawn il-kumpaniji spiss sar self ta' flus mingħajr raġuni jew spjega. L-istess espert jinnota li dan qajjem tħassib illi l-iskop kien li l-profitt jinqaleb minn kumpanija l-oħra aktarx biex tiġi franka ta' taxxa